Il-politiku irid jinqata' mid-day-to-day ta' entità bħal huwa d-Dipartiment tal-Artijiet. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista mal-Gazzetta Kulħadd li se tkun ippubblikata fil-ħarġa ta' għada. Tul is-snin dan id-dipartiment kien f'diversi kontroversji li fiċ-ċentru tagħhom kien hemm politiċi li ffirmaw ftehimiet li wara qajmu mistoqsijiet. Ftehimiet li bis-sistema tal-lum ħafna drabi ma jistgħux isiru mingħajr il-firma tal-politiku. Il-Prim Ministru reġa' sostna li jrid sistema iktar trasparenti fejn id-dipartiment jinbidel f'awtorità immexxiha minn bord ta' gvernaturi. F'din l-intervista li se tkun ippubblikata fit-tmiem il-ġimgħa li matula l-Prim Ministru reġa' ħa deċiżjonijiet importanti, Joseph Muscat jispjega kif illum qed imexxi pajjiż mibdul. Pajjiż differenti fejn tinġar ir-responsabbilta għax hekk jitolbu n-normi Ewropej. Mistoqsi jekk dawn in-normi jfisstrux li l-Gvern ikollu jħallas prezz qares anke billi jitlef membri fih danu, il-Prim Ministru sostna li fl-aħħar dan huwa dak li jiġri f'pajjiż normali. Pajjiż fejn illum il-poplu jistenna aktar mill-Gvern iżda xejn mill-Oppożizzjoni. Dan għax qata' qalbu minnha fil-waqt li għad għandu fiduċja li l-Gvern jista' jkompli jtejjeb l-affarijiet. Mal-kulħadd il-Prim Ministru jitkellem ukoll dwar l-aġir u l-attitudni tal-kap tal-Oppożizzjoni u l-pożizzjoni tal-moviment li jmexxi hu illum li l-Gvern qabeż in-nofs tal-mandat tiegħu.